Il-Maġistrat Leonard Caruana talab spjegazzjoni għal ejbien tal-laptop ieħor f'każ relatant ma' allegat ħasil ta' flus minn negozjant tal-karozzi. U daqs ġimagħtejn oħra l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi tal-Qrati u Reġistratur tal-Qorti se jkollhom jidhru l-qorti biex jispjegaw dan l-ejbien. Il-laptop li huwa kruċjali minħabba evidenza li fih kien ġie esebit mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet tar-Reati Finanzjarji f'Jannar tal-2022. Iżda, issa meta uffiċjal ġie mitlub biex jippreżenta dan l-istess laptop u l-kumpilazzjoni tal-evidenza f'każ differenti li kien xorta relatat ma' dak tal-2022, l-uffiċjal avża lill-qorti li dan il-laptop mhuwiex f'postu. Il-laptop kien prova ta' evidenza fil-każ ta' Bernard Tattart ta' 33 sena, negozjant tal-karozzi li qed jaffaċċja akkużi ta' misappropriazzjoni ta' 1.2 miljun euro frodi u ħasil ta' flus. Dan il-laptop kien se jintuża bħala prova wkoll f'każ li għalih qed jiġu akkużati Jessica Xiberrasa Zopardi u Marija Tart li ta' għajnuna għal ħasil ta' flus. L-Aġenzija Servizzi tal-Qrati konfermat dan il-każ permezz ta' stqarrija fejn qalet li qed tikkopera mal-awtoritajiet fuq dak li seħħ biex teżamina l-proċess ta' kustodja u preservazzjoni tal-oġġetti esibiti waqt proċeduri legali. Dan mhux l-ewwel każ tat-tip tiegħu hekk kif fl-aħħar ġimgħat sar magħruf li l-laptop maqbud mill-qorti tal-eks kapillan ta' Marsa Xlok Luke Saguna qed jaffaċċja akkużi ta' frodi ma setax jinstab fil-kamra tal-esibiti tal-qorti. Dan apparti żewġ mobiles ta' Keach Kembri li wkoll kienu miżmuma mill-qorti bħala parti mill-evidenza li sparixxew minn posthom. Wieħed minnhom jinstab ġimgħat wara fil-kamra tal-esibiti f'fajl separat.